Għaddejjin it-tħejjid biex pajjiżna jkun jista' jilqa' lis-suċċessur ta' San Pietru fil-bidu tax-xahar li ġej. Is-Segretarju tal-Konferenza Episkopali kif ukoll membru fil-Kumitat Organizzattiv Dioċesan għaż-Żjara tal-Papa, Don Jimmy Bonnici, sqar kif din hija grazzja kbira li fl-età tiegħu il-Papa se jkun qed jiddedika jumej f'pajjiżna. Don Bonnici spjega magħna li l-Papa Franġisku se jasal pajjiżna għal ħabta tal-10 ta' filgħodu, titjira diretta mill-ajruport f'Ruma. Wara ċ-ċerimonja, il-Papa se jkollu attività għaż-żgħażagħ organizzata mill-Malta Catholic Youth Network fil-Pjazza San George il-Belt Valletta biex wara jidħol fil-Palazz tal-Gran Mastru għall-laqgħa individwali mal-President u wara mal-Prim Ministru. Fil-Palazz, il-Papa se jindirizza l-awtoritajiet ċivili u l-ambaxxaturi akkreditati għal Malta. Don Bonnici saħaq li wieħed mill-għanijiet li għandu l-Kumitat huwa li jerġa' jinħoloq dak il-mument memorabbli tal-wasta tal-Papa fil-Port il-Kbir. Dik ix-xewqa li dik tkun ukoll l-esperjenza ta' kull Papa li ġie f'Malta. Fil-fatt b'xi mod kienet ukoll seħħet meta ġie Papa Benedittu u issa wkoll il-mawra ta' Papa Franġisku minn Malta għal-Għawdex se sseħħ mill-Port il-Kbir. Bħal Papa Ġwanni Pawlu II u Papa Benedittu 16 huwa skedat ukoll il-Papa iżur il-Grotta ta' San Pawl fejn jingħad li San Pawl għex tul it-tliet xhur li jagħmel f'Malta. Don Bonnici spjega li bosta persuni diġà irreġistraw biex jirriservaw post bil-qiegħda għal qudiesa ċċelebrata miq-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Minħabba li r-rispons kien inkoraġġanti ħafna, żidna s-seating ukoll, jiġifieri minn barra l-siġġijiet fuq fil-post, żidna wkoll tiered seating biex nipprovdu iktar possibiltajiet lil nies li jipparteċipaw fil-quddiesa mal-Papa. Intant fil-jum tal-ġimgħa il-Papa Franġisku preżeda talb speċjali għat-tmiem tal-gwerra fl-Ukrajna. Għal dan it-talb huwa stieden lil sfijiet, saċerdoti u nsara minn madwar id-dinja biex jingħaqdu miegħu.